Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ħa pożizzjoni dwar il-kaċċa fir-rebbija għax il-Prim Ministru Joseph Muscat kien iddikjara l-pożizzjoni tiegħu fil-jum li ħabbar id-data tar-referendum. Dan wara deċiżjoni tal-qorti li ddikjarat li r-referendum kellu jsir. Fl-aħħar ġimgħat One News kien irrapporta kif li kien għal Simon Busuttil kien jibqa' siket dwar din il-kwistjoni. Iżda iffaċċjat bi kritika qawwija dwar kif ma setax jerġa' jastieni bħalma għamel fil-każ tal-Unjoni Ċivili kellu jieħu pożizzjoni. Dan kollu issa huwa konfermat minn recording tal-laqgħa interna tal-Partit Nazzjonalista u li fiha Chris Said jinstema jikkomunika l-istrateġiji tal-Partit Nazzjonalista lil ftit nies fdati ħafna fil-partit. Ovvjament il-kap ma setax jibqa' il-pożizzjoni tiegħu biex ma tkambitx li Joseph Muscat qal. Kif ikkonferma Chris Said innifsu, id-deċiżjoni ttieħdet wara diversi laqat ta' strutturi interni tal-partit. Fil-fatt One News kien żvela li kien l-eżekuttiv li qal lil Simon Busuttil li kellu jkun konsistenti mal-politika tal-Partit Nazzjonalista u jiddikjara pożizzjoni favur l-iva. Dan għax li kien għalih kien jew jastjeni jew saħansitra jitkellem favur il-le. Ġimgħa intensiva fejn l-istrutturi kollha tal-partit, il-mexxija l-amministrattiv, l-eżekuttiv, il-grupp parlamentari, ix-shadow cabinet, iltaqgħu kollu wieħed wara ieħor fi ġranet differenti biex naslu għal deċiżjoni dwar x'għandna nagħmlu fuq ir-referendum. Anke jekk kien is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li ddikjara b'mod ċar li Busuttil kellu jsegwi dak li għamel Joseph Muscat, meta fit-18 ta' Jannar ħabbar il-pożizzjoni tiegħu, Simon Busuttil kien qalek. Mhux jien ser nivvota bħal Joseph Muscat. Joseph Muscat ser jivvota bħali.